L-Awtorità Maltija dwar l-ambjent u l-ippjanar nediet żewġ dokumenti li se joffru gwida u livelli ġodda għal disinn ta' kwalità aktar għoli. L-ewwel dokument jismu Development Control Design Policy Guidance and Standards 2015. Il-perid Viktor Sladen fisser kif dan id-dokument jiġbor fih 4 provvedimenti. Id-disinn fil-kuntest, il-forma urbana, il-kwalità arkitettonika u l-elementi arkitettoniċi. Fisser kif il-punt kruċjali ta' DC15 huwa il-kuntest. Il-kontest huwa importanti għax il-ħaġa li għandna ikonna soluzzjoni differenti għal kull sajt f'Malta Għawdex. Il-one size fits all li konna forsi qabel nadottaw inħossu li mhix soluzzjoni tajba biżejjed. Qal ukoll li dan id-dokument wasal 8 snin wara l-aħħar wieħed li kien sar fl-2007 u jaqqad fih 4 dokumenti. Fil-fatt jitkellem dwar diversi aspetti fosthom kantini, vilel, żvilupp intern u l-bjut. It-tieni dokument huwa iffukat fuq l-aħjar prattiċi għas-simulazzjoni viżwali li hija parti integrali mill-proċess ta' pjanar. Il-perit Joseph Paċ tkellem dwar kif din għandha tkun ippreparata, ippreżentata u użata. Jgħinek tevalwa l-iżvilupp li qed jiġi propost. Ovvjament ikun qed jgħinek telimina ċertu żballi li ħafna drabi ikunu reversibbli għax jekk inti qed titkellem fuq bini li jkun inbena. Il-proċess inti trid xi ħaġa li telimina l-iżbalji minn qabel ma jsiru. Żied jgħid li huwa kruċjali li l-veduti tal-iżvilupp propost isiru b'ċertu sistema biex titħejja s-simulazzjoni viżwali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ippjanar Michael Falzon saħa li ż-żewġ dokumenti jirriflettu politika holistika filwaqt li appella biex inħarsu l-qudiem kif l-esperjenza tal-passat jaf ma kienx dik mixtieqa.